Ir-rebbieħa tal-midalji tad-deheb fil-lob tal-pajjiżi żgħar li saru f'pajjiżna aktar kmini din is-sena ingħataw is-somma ta' 10,000 euro kull wieħed bl-atleti u sportivi li pparteċipaw bħala tim qasmu din is-somma bejniethom. Rigali monetarji ingħataw ukoll lil dawk li rebħu midalji tal-bronż u l-fidda. Dawn il-premji ingħataw mill-Ministru għall-Isport Clifton Grima fejn tqasmu aktar minn 575,000 euro l 97 rebbieħa. F'dawn il-lob Malta kisbet rekord bla preċedent ta' midalji minn fost id-9 pajjiżi li ħadu sehem mhux biss fin-numru ta' midalji tad-deheb imma wkoll fit-total ta' midalji mirbuħa. Dawn ir-rebbieħa ingħataw dan ir-rikonoxximent waqt l-20 edizzjoni tal-MOC Games Sport Award. Wan jiskellem mal-atleta Liza Bezzina li kienet fost ir-rebbieħa tal-lob tal-pajjiżi żgħar li saru f'pajjiżna. Xi ħaġa kbira għalina, jiena anka pereżempju li kieku ma kienx hemm flus solta kont ħanati ħilti kollha għax jiena meta nilbes il-kit ta' Malta inkun persuna differenti, għandek il-post li qed tirrepreżenta. Imma mbagħad ningrazzja ħafna lill-Gvern Malti u l-Isport Malta li premjawna wkoll darba bi flus u bonus kbir ħafna. Il-Ministru Clifton Grima tenna li l-lob tal-pajjiżi żgħar ħallew legat għall-isportivi ta' pajjiżna. L-lob tal-pajjiżi żgħar għalkemm bħala avveniment ġie għadda iħalli il-legat tiegħu. Il-legat tiegħu għandu jkun li nkomplu naħdmu u li nkomplu nirsistu sabiex iva għal darb'oħra pajjiżna jkun jista' jikseb l-unuri fuq livell internazzjonali.